Min jaqsam it-triq mit-traffic lights taħdejn il-fera tal-Bank of Valletta fit-triq ix-xatt tal-Imsida irid joqgħod attent għax ħafna mis-sewwieqa għadhom ma jistgħux jifhmu fuq liema setta traffic lights għandhom jieqfu. Iċ-ċaqliq fit-traffic lights u fattur ieħor li l-Gvern għamel meta rranġa wiċċ din it-triq prinċipali. Ma dawn hemm ukoll il-bus lane dejqa u perikoluża mal-ħajt tal-Bank of Valletta u anke ċaqliq taż-Zebra Crossing għal ħdejn il-fera tal-HSBC ftit metri bogħod li għal numru ta' ġimgħat baqgħet mingħajr dwal jew xi forma ta' sinjal bħal żebba mal-art. Matul l-istess medda, il-Gvern iddeċida li joħloq ukoll set traffic lights ġodda ftit metri bogħod minn fejn jinsab is-set li għadu jintuża s'issa. Għaldaqstant, kemm il-persuni li jkunu jridu jaqsmu triq kif ukoll ix-xufiera tal-vetturi qed isibu diffikultà li ma set ta' traffic lights għandhom isegwu. Persuni li tkellmu ma' Net News u li tlieta li għadda kienu qed isegwu dak li ġara quddiem il-fera tal-Bank of Valletta qalu li wisq jibżgħu li din it-taħwida fit-traffic lights tista' twassal għal inċident ieħor li seta' jiġi evitat mill-bidunet. Dakinhar anzjan ittajjer minn karozza tal-linja x'inħareġ mill-bank ma' martu għax il-bus lane il-ġdida li saret skont il-pjanijiet tal-Gvern u l-Ministeru mexxi minn Joe Mizzi viċin wisq taż-żona minn fejn jgħaddu l-persuni li jkunu mexxin. Dwar il-każ ta' traffic lights, il-persuni li jkunu jridu jaqsmu triq mhux qed ikunu konxi ta' fejn eżatt se jieqfu l-vetturi. Barra minn hekk, ħafna huma dawk li qed jispiċċaw jibqgħu jafsu l-buttun għal xejn minħabba l-issetti l-ġdid ta' traffic lights qatt lanqas biss għandhom bozza waħla. Il-persuni li tkellmu magħna qalu li għadhom ma jistgħux jifhmu għaliex il-Gvern għażel li jagħmel setti ieħor ta' traffic lights meta dawk li qed jintużaw s'issa ilhom jintużaw għal daqstant snin u llum indraw minn kulħadd. Barra minn hekk mhux ċar lanqas għaliex il-Gvern għażel li ċaqlaq it-traffic lights bi ftit metri biss u x'differenza tista' tagħmel dik id-distanza ta' ftit metri għall pjan li kellu l-Gvern.